Is-suq ħallejnieh is-suq mingħajr kontroll kif ukoll b'nuqqas kbir ta' regolamenti u għalhekk spiċċajna b'lokalitajiet f'telqa kbira kif ukoll bini żejjed. Dan intqal il-President tal-Kamra tal-Ippjanar Bjorn Bonello waqt konferenza tal-aħbarijiet f'San Ġiljan it-tlieta filgħodu. Din il-konferenza saret propju fil-ġurnata iddedikata għall-ippjanar dinji fl-Ibliet, ġurnata li la tiġi ċelebrata sa mill-1947. Bonello saħaq li f'Malta m'hemmx post għal esperimentazzjoni f'aktar żoni urbani minħabba l-fatt li pajjiżna mhuwiex daqstant kbir u qal ukoll li kull sena il-popolazzjoni qed tikber u insista li f'pajjiżna hawn bżonn aktar spazji miftuħa. Din laqda tenniet li wasal iż-żmien li nieħdu d-deċiżjonijiet rigward l-iżvilupp f'pajjiżna sabiex l-ambjent ta' madwarna ma jibqax ibati konsegwenza tal-bini esaġerat. F'din l-okkażjoni infakru lilna nfusna u lil kulħadd li l-ippjanar huwa essenzjali biex jifforma il-ċentri urbani tagħna u anke jipproteġi l-ambjent naturali. Infakru wkoll bħallum li is-sostenibilità f'kollox kemm fl-industrija, kemm fil-business, kemm anke fil-żvilupp urban huwa neċessarju. Dan għandu 3 pilastri li huma s-soċjali, l-environment, l-ambjent u l-ekonomiku. U l-ebda wieħed minnhom għandu importanza iżjed mill-ieħor, nippruvaw insibu l-bilanċ bejn kollox. Din il-konferenza propju saret f'din il-lokalità għaliex tul is-snin f'din iż-żona kien impressjoni kbira minħabba l-iżvilupp u llum il-ġurnata San Ġiljan spiċċa b'ammont ta' bini esaġerat fejn saħansitra qed jinbena bini fuq ieħor. Huwa qal li f'pajjiżna hawn ħafna bini żejjed għaliex il-barranin biex ilaħqu mal-għoli tal-ħajja qed jgħixu fi spazju overcrowded filwaqt li insista li fl-aħħar mill-aħħar l-ippjanar għandu jwassal għal titjib fil-kwalità tal-ħajja.